Il-jum ta' 8 ta' Settembru għandu tifsira fl-istorja ta' pajjiżna. Żewġ ġrajiet importanti li jmorru lura sas-sena 1565 meta l-Maltin ħarġu rebbieħa fuq it-torok fl-assedju l-kbir u l-1943 meta l-Italja waqfet il-bombardamenti tagħha mill-ajru fuq pajjiżna. It-tnejn filgħodu saret tifkira bis-swit il-monument tal-assedju l-kbir quddiem il-qorti fil-Belt Valletta fejn il-Forzi Armati laqgħu lill-Aġent President ta' Malta Dolores Cristina li mxiet sa quddiem il-monument fejn ingħatat il-Present Arms u ndaqqet il-fanfarra. Minnu fih l-Aġent President poġġiet il-kuruna f'riġlejn il-monument u ingħatat is-salut għall-okkażjoni. Sa dan it-tant il-jum ta' 8 ta' Settembru huwa għażiż għall-Kattoliċi madwar id-dinja x'fih jitfakkar it-twelid ta' Sittna Marija. F'pajjiżna, il-festa ta' Marija Bambina tiġi ċċelebrata fl-Isla il-Mellieħa, in-Naxxar u fix-Xara Għawdex. One News żar il-parroċċa arċimatriċi u arċipretali tan-Naxxar fejn kienet għaddejja il-Qudiesa Solenni. Iltqajna fis-sagristija ma' Duncan Catania li għandu 86 sena u li din is-sena għala 60 sena bħala saċerdot. U għatta dawn is-snin kollha iservi fil-parroċċa tan-Naxxar stess fejn saħansitra għatta 30 sena minnhom bħala viċi tal-istess parroċċa. Barra dan, għal 40 sena huwa kien inkarigat mill-organizzazzjoni tal-Festa tal-Vitorja u dik tal-Ġimgħa l-Kbira. Staqsejnieh kif jara l-Festa tal-Bambina llum fin-Naxxar meta mqabbel mal-imoddi. Għalinna li sa minn mindu kien żgħir kien jgħin lill-missieru u li kien jieħu ħsieb il-festa. Semma kemm fil-passat il-flus kienu skarsi u l-isforz li kien isir mingħand kulħadd biex tittella l-festa. Dwar illum il-ġurnata Duncan sostna lill-flus b'xi mod jaslu. Illum qed ikunu u żgħażagħ qegħdin ikunu dilettanti għal ċerti affarijiet. Kif nafu aħna l-festa tikber bil-piki għalkemm jekk ikunu eżaġerati ħżiena, imma bħala festa xejdu dejjem tikber u tiżdied. Ma setax jonqos il-marċ tradizzjonali ta' filgħodu mill-għaqda mużikali Marija Bambina Banda Vittorja tan-Naxxar. Il-qofol tal-festi ta' barra jintlaħaq bil-kbir fil-għaxija meta l-banda Peace takkumpanja l-istatwa devota ta' Marija Bambina b'diversi inniet Marjani madwar it-toroq tan-Naxxar.